Lodwa tajba u merħba bikom, grazzi tal-li tinaqdu mana il-lun il-ġimgħa 3 ta' Ġunju, il-ħin bħalissa u 11 ta' filgħodu. Tinaqdu fl-imkien sabiex intom il-ġenituri ta' tfal li ġew quddiem fil-polza għadħul fl-ewwel sena kindergarten, it-tfal subin tagħmlu l-għażla ta' kindergarten għat-tfal tagħkom. Nirringrazzjakom tal-parteċipazzjoni tagħkom il-bieraħ fil-laqgħa li kellna li fejn informajnikom dwar l-iskejjel u l-tqajtu wkoll mal-kapijiet tal-iskejjel li sejqgħu l-tfal tagħkom u fejn informajnikom ukoll il-proċess li se nsegwu dolodu. Jiena m'għandix ħafna x'ngħidilkom qabel nibdew nieħdu t-telefonati tagħkom li fl-ewwel nibdew b'talba ċkejkna u mbagħad nagħtikom rendikont ċkejken ta' kemm għandna postijiet f'kull kindergarten, xi ħaġa li intom diġà tafu u li ħassibuha wkoll fuq l-screens tagħkom. U wara nibdew nieħdu t-telefonati tagħkom u hekk nibdew nirreġistraw l-għażliet li intom ħatamlu. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Nhar il-Ħadd li ġej hija festa kbira, hija l-festa ta' Pentekoste, l-inżul tal-Ispiritu Santu fuq l-Apostli, l-inżul tal-Ispiritu Santu li ma niżilx biss fuq l-Apostli ma fuqna il-kol. L-Ispiritu Santu janimana, iqawwina, jisaħħaħna, jispirana sabiex aħna nagħmlu t-tajjeb. Itina wkoll il-qawwa u l-kuraġġ sabiex nagħmlu t-tajjeb għax kultant mhux faċli li tajt tagħmel dak li hemm bżonn, kultant titnaqra kuraġġ u daqsxejn support. L-Ispiritu Santu jħeġġiġna biex nimxu fit-triq it-tajba. Din il-ġimgħa wkoll kienet il-festa ta' żjara ta' Madonna li Santa Elisabetta. U f'din iż-żjara ta' sabiħa jekk tant sabiħa b'daw żewġ nisa li kienu tqal, waħda li kienet iġġor lil Mulej Ġesu u l-oħra kienet iġġor lil San Ġwan Battista, mhux biss ferħu b'xulxin imma kienu wkoll mimlijin bl-Ispiritu Santu hekk jgħidilna San Luqa u saħansitra bdew ifaħru l-Alla ta' dak li huwa għamel magħhom. U aħna wkoll nitolbu li nħossu l-preżenza tal-Ispiritu Santu, nitolbuh biex ikun magħna u nitolbu s-Sitna Marija li hekk kif kienet mal-Apostli meta huwa niżel l-Ispiritu Santu fuqhom takkumpanja lilna lilkom il-ġenituri u anke lil dawn iċ-ċkejknin tagħkom fil-ħajja tagħna lkoll. Nitolbu s-Sitna Marija flimkien. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Għaddisa Marija, Malla, itlaqalina mtimbin, issa fis-sija tal-Montana, Santa Marija, itlaqalina, fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, kif għadnilkom il-bira, il-lun aħna dolodu għanna 19 l-applikant, pero ma qasmin fuq 17 il-rank order, u l-iskejjel li intom ħatanżlu minnhom u l-postijiet li huma disponibbli għalikom huma dawn. Għandna St. Albert li baqa' żewġ postijiet, infakkar li n-numru ta' postijiet f'kull skola naqas minn dak li aħna ħabbarna f'Novembru, sewwa f'Novembru tajna l-postijiet li kellhom il-massimu li kellhom l-iskejjel. Però mbagħad ġew aċċettati l-applikazzjonijiet tal-aħwa u tal-impjegati u allura dawn il-postijiet inizjali li kellhom disponibbli l-iskejjel tnaqsu minħabba l-applikazzjonijiet tal-aħwa u tal-impjegati u għalhekk qed nista' naqsmu magħkom dak li baqanna. Informazzjoni dwar kemm kellna applikazzjonijiet tal-aħwa u tal-impjegati anke min huma saħansidra nippubblikaw anke l-ismijiet ta' dawn l-applikanti issibuha fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Konna ħriġna wkoll ċirkulari f'Jannar bdina l-informazzjoni. L-informazzjoni kienet għadha globali meta ħriġnija f'Jannar għalkemm l-ismijiet u l-iskola li applikaw bil-kriterji tal-aħwa u tal-impjegati kienet dettaljata. Mela, St. Albert għandna żewġ postijiet, St. Albert huwa il-kindergarten qiegħda l-Fgura mentri il-primarja hija ġewwa il-Belt. Bat għandna St. Angela Ħallija, St. Angela Ħallija għandha 4 postijiet, St. Angela Imsida għandha 2 postijiet, St. Angela Rabat għandha 5 postijiet u St. Angela Ħażabbar għandha 4 postijiet. Umbat għandna Teresa Nuzzo li għandha 2 postijiet. Kollox għandna 19 il-post disponibbli. Ma nafx jekk għandniex fuq linja. Yes, Lodwa tajba, Sinjura Borġ.
Bonġu. Saint Angela Rabat, grazzi signora, grazzi. L-għodwa tajba. Saint Angela Rabat. L-għodwa tajba, signora Borċ. Bonġu għal-Andre. Saint Angela Lija, grazzi signora. Grazzi, bye-bye. Saint Angela Lija għal-Andre Borċ Dimek u s-sadin ċemplu l-mama ta' Luke Grek, tajjeb. Għannaraw sa' tkun l-azla tal-ġenituri ta' Luke, numru 3 u numru tal-applikazzjoni huwa 5426. L-għodwa tajba, signora Grek, bonġu għal Luke. Saint Angela Lija, grazzi signora. Bye-bye, moddej, bye-bye. Saint Angela Lija għal Luke Grek u issa ngħaddu għal Jamie Zammit, numru tal-applikazzjoni 3381. Nadan qiegħed fir-raba post, ħannaraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri tiegħu. L-għodwa tajba, signora. L-għodwa tajba għal Jamie. Saint Angela Zabbar, grazzi signora. Grazzi. Saint Angela Zabbar għal Jamie Zammit u istan għan l-għodwa tajba, signora. Hello? Yes, għal Jamie. Saint Angela Lija, grazzi signora. Grazzi, welcome, bye-bye. Grazzi għal Jamie Cilia, kena zewċ Jamie Zammit u Jamie Cilia, u għet mar Saint Angela Zabbaru li ħor mar Saint Angela Lija. Issa din inċemplu l-mama ta' Daniel Hamori, numru 6, numru tal-applikazzjoni 4863. Għannaraw xini l-għazla ta' dawn il-ġenituri. Għalissa għanna 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yes, Lord, what tajba? Good morning, Al Daniel. Saint Angela Lija, grazzi, thank you. Saint Angela Lija għal Daniel u Saint Angela Lija kena 4 postijiet u dawn l-4 postijiet imtlew u għalek ħannaraw li mumma tfal li ħebdaw jazlu jattendu din għal-kindergarten għanna l-Andre Borċ Dimek, Luke Grek, Jamie Cilia u Daniel Hamori. Dawn l-4 titfal l-għodwa tajba, signora Kassar. Saint Angela Rabat, grazzi signora. Grazzi, Saint Angela Rabat. Għal Matteo Kassar, tajjeb u issa naddu kol għal David Nikolowski, numru 8, numru tal-applikazzjoni 6008. U għanna skola li diġa imtliet għalek minn 6 skejjel issa l-għazla l-firxa tal-iskejjel li tistaw tażlu minna hija ristretta għal 5 li huma Saint Albert il-Fgura, Saint Angela l-Imsida, Saint Angela Rabat, Saint Angela Zabbar u Teresa Nuzzo. Yes, good morning. Yes, for David. Yes, what school do you choose for him? Saint Angela Imsida. Thank you. Yes, Saint Angela Imsida. Thank you very much. Yes, Lord Wattaiba, signora. Bonġu għal Jake. Tlifna l-linja ma jimpurtax, nieħdu paċenzja, nerġaw nċemplu l-mama ta' Jake Merċija. Naraw sa tkun l-għażla tagħha, nieħdu daqsxejn paċenzja. Nerġaw nċemplu l-mama ta' Jake Merċija. Jien għandi żewġ paġni hawnhekk bl-ismijiet ta' tfal. Yes, Lord, what tajba, signora? Bonġu, signora. Għal Jake.
St. Angela Imsida, grazzi Sinjura. Grazzi, proset, grazzi, babaj. Mela St. Angela Imsida għal Jake Merċiqa. Tajjeb. Naħseb St. Angela Imsida mela imtliet ukoll ikolli ngħid jiena. Ma nafx id-direzzjoni naħseb ekku għandna żewġ tieqax kull ma kellna żewġ postijiet biss għal St. Angela Imsida u se jibdew jattendu hemmhekk propju daw l-aħħar żewġ titfal li ġew wara xulxin, David Nikolowski u Jake Merċiqa. Tajjeb dawk għandna mela skola oħra li imtliet għandna St. Angela Imsida wkoll u issa l-għażla tagħkom hija ristretta għal St. Albert il-Fgura, St. Angela Rabat, St. Angela Ħażabbar u Teresa Nuzzo. Tajjeb dawn huma l-iskejjel li intom tistgħu tagħżlu minnhom. Qed inċemplu lil mamata Alexander James Giuliani numru 10. Tajjeb fin-numru 10 aħna għandna skont ir-rank order għandna 17 l-applikazzjoni, però għandna wkoll xi tewmin tajjeb. Nċemplu propju l-mamata Alexander James Giuliani, ħanna raw sa tkun l-għażla ta' dawn il-ġenituri, nkunu nistgħu nkomplu b'dan il-proċess. Ringrazzjawkom ħafna tal-kooperazzjoni tagħkom, kif għadnilkom il-bieraħ anka l-luna din insommu ir-ritmu ta' bej wieħed u ieħor ta' applikazzjoni fil-minuta jew ftit inqas ukoll. U dan għaliex intom dejjem tkunu preparati biex twieġbu t-telefonati tagħna. Nirringrazzja wkoll il-kollegi li għandna maqfulin hawnhekk ġoċċella kif qaltilna mis-Sintja l-bieraħ ġewwa kamra daqsxejn ċkejkna fejn għandna 5 min-nies, 4 minnhom fuq it-telefons u ieħor jikkontrolla s-sound u dawna iċemplu wieħed wara l-ieħor jippreparaw lilkom, jwieġbu d-domandi tagħkom, jagħtukom l-informazzjoni wkoll dwar l-iskejjel u kemm għandna postijiet u dana. Ma' ġenbi għandi wkoll in-notar Roberta Aquilina. L-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Alexander. St. Angela Rabat. Grazzi, Signora. Grazzi. St. Angela Rabat għal Alexander James Giuliani u l-għodwa tajba, Signora Scott. Yes, għal Nathan. Teresa Nuzzo Hamrun. Grazzi, Signora. Grazzi. Grazzi. Teresa Nuzzo Hamrun għal Nathan Scott Rowley. Tajjeb, għal Nathan Scott Rowley, numru 11, numru tal-applikazzjoni 5687. U issa għal Iman Ċappara fil-numru 12, numru tal-applikazzjoni 1422. Tajjeb, u ekkenna wkoll l-għażliet issa baqanna ftit għażliet oħra x'nagħmlu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Bonġu għal Iman. No choice, Ivan. Ringrazzjak, Sinjura. Grazzi. Sinjura għamlet no choice għaliex ukoll applikat ukoll bil-kriterju tal-aħwa u għalhekk se tagħmel sażżomm l-għażla li għamlet bil-kriterju tal-aħwa. Issa din inċemplu wkoll il-mamata Giuseppe Polidano. Giuseppe Polidano fin-numru 13, numru tal-applikazzjoni huwa 5692. 5692. Naraw sa tkun l-għażla tal-ġenituri ta' Giuseppe Polidano. Tajjeb, u ftit nlestu wkoll dina il-proċedura. Nfakkar li għada fil-għodu tkunu tistgħu taraw l-għażliet tagħkom ma' ġemp l-ismijiet ta' tfal tagħkom. Aħna nippubblikaw rapport fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, knisja.mt, sewa uffiċċju dejjem skejjel tal-Knisja. Tkunu tistgħu taraw anka recording ta' din it-trasmissjoni li aħna nagħmlu minn ġewwa Wimedia. Nirringrazzja wkoll l-istaff ta' Wimedia li jassistuna f'dan il-proċess. Iva, li qegħdin jassistuna f'dan il-proċess. Kienu n-nies propju wkoll ta' Wimedia li ħalqu il-grafika tant informattiva u li biha nżommukom aġġornati kontinwament
kemm fuq in-naħa tal-ismijiet tat-tfal min imissu u anka tal-iskejjel li intom tistgħu tagħżlu minnhom u kemm baqa' postijiet f'kull skola u li dina l-informazzjoni tinbidel u tiġi aġġornata ma' kull għażla li intom tagħmlu. Infakkar ukoll li l-paġna tal-iskejjel tal-Knisja fiha ħafna informazzjoni dwar il-proċess ta' dħul tat-tfal sewwa fl-iskejjel tal-Knisja. U għal min peress li intom għadkom qed tagħżlu wkoll fl-ewwel sena kindergarten, tistgħu taraw ukoll x'jiġri fil-livelli l-oħra fit-tieni sena kindergarten, fl-ewwel sena primarja, eċċetera, eċċetera. Jekk wieħed jinżel daqsxejn l-isfel ukoll fil-paġna tal-iskejjel tal-Knisja, jara wkoll l-arkivi. Yes. Mela, s-Sinjura Polidano ma stajniex naqbduha mill-telefon tal-istudio għalhekk kellna nużaw il-mobile u ħanaraw se tkun l-għażla tal-mamma ta' Giuseppe Polidano ħajġibuli il-mobile hawnhekk ħansaqsuha ħatajdilna l-għażla tagħha. Sinjura Polidano, l-għodwa tajba? Hello, good morning. Bonġu. St. Angela Rabat, jekk jogħġobkom. St. Angela Rabat. Thank you. Thank you. Tawn li lek ukoll. Bye-bye. St. Angela Rabat. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura? Yes, Salkaj. St. Angela Rabat. Grazie, Signora. Grazie. St. Angela Rabat għal-kaj Borġ u sanaddu u l-direzzjoni tajli li wkoll St. Angela Rabat li kellna 5 postijiet imtliet ukoll it-tfal li ħajbdew jattendu f'din l-iskola huma Tommy Borġ, Matteo Cassar, Alexander James Giuliano, Giuseppe Polidano u Kaj Borġ. Issa ngħaddu għal Mason Frendo, ħannaraw il-ġenituri tiegħu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Yes, għal Mason. Teresa Nuzzo, grazzi, Sinjura. Grazzi, bye. Teresa Nuzzo għal Mason Frendo u ek Teresa Nuzzo kull ma kellna żewġ postijiet u daw żewġ porzjoniet ukoll imtlewt. U s-sanaddu għal Sinjura Sammut ta' mamma ta' Ezekiel. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura Sammut, l-għażla tiegħek. St. Angela Zabbar. Grazzi, Sinjura. Grazzi. Mela Teresa Nuzzo wkoll kienet imtliet u ma stajtx ngħidilkom min kien l-direzzjoni ta' tfal li ħebdew jattendu ġewwa Teresa Nuzzo li kellha żewġ postijiet, però jiena mill-lista tiegħi huma Nathan Scott Rowley u Mason Frendo tajjeb. Naħseb intom rajtuhom ukoll fuq l-screens tagħkom. Issa din inċemplu lit-twins Marju u Bertu Sultana, ħannaraw jekk għandniex posta li jom it-tnejn fl-istess skola u jekk hi skola konvenjenti wkoll għall-ġenituri ta' Marju u Bertu Sultana. Tinċemplu l-mama tal-dawn it-tewmin. Tajjeb u bdina l-għażla wkoll aħna nkunu għalaqna wkoll din is-sessjoni tagħna dolodu. Yes, l-għodwa tajba, Sinjura. Good morning. Tajjeb, Sinjura, grazzi. Mela Sinjura għażlet St. Albert għal Marju u Bertu u hekk ukoll imtliet dina l-iskola u t-tewmin ukoll kellna posta li jom it-tnejn fl-istess skola. Mela St. Albert għal Marju u Bertu Sultana tajjeb it-tewmin. Hekk għamilna dawn intom għamiltu dawn l-għażliet tagħkom, aħna mexxejna il-proċess. Nixtieq nlaqqakom issa man-nies li kienu qegħdin ukoll fuq il-telefons ċemplulkom. Diġà laqqajtkom, anzi ħnerġa' nlaqqakom man-nies li għandi ma' ġembi n-nutar Robert Aquilina li jiċċertifika u jiċċekkja l-għażliet li intom għamiltu li jiena ktibt fuq il-lista u kienet jisma' l-għażliet tagħkom jiktibhom anke fuq il-lista tiegħu hekk jista' jqabbel lista ma' lista se jgħaddiha wkoll is-Sinjura Diane Merċija li qed ikkopja l-ismijiet ta' tfal fuq il-listi tal-iskejjel li mbagħad dawn il-listi ngħataw lis-Sur Gejtu Farrugia li
idaħħal l-għażliet tagħkom fuq id-database tagħna u li minn aħna noħorġu r-rapporti li nippubblikaw fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja u li anka nibatu lilkom u anka l-emails li nibatu minnhom ikonna rajnuna ta' dawn id-databases. Nlaqqakom ma' nies li kienu qegħdin jagħmlu t-telefonati għandna lill-Sinjura Annalise Vella li kienet ukoll tgħaddi t-telefonata tagħkom għandi għall-istudio sewwa kienet takkumpanjakom l-Sinjura Amelia Kalleja li kienet tiċċemplilkom u tagħtikom l-informazzjoni u l-Sur Joe Merċiqa li kien qiegħed ukoll jagħmel telefonati u fl-aħħar għandna Sinjura Cynthia Kassar li ntqajtu magħha l-bieraħ ukoll u li tmexxi d-dħul fl-iskejjel tal-Knisja. Nirringrazzjahom ilkoll tal-ħidma tagħhom u tat-telefonati li għamlulkom u tas-support kbir li jagħtuna. Nirringrazzja wkoll l-uffiċjali fil-Kurja tal-Arċisqof u anke fis-Segretarjat tal-Edukazzjoni Nisranija u anke l-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja. Nirringrazzja lilkom li segwejtuna, nawguralkom edukazzjoni mill-aħjar għal uliedkom u l-ġurnata tajba lil kulħadd.